Abdil Adif Abdiraham Hassan ta' 24 sena mis-Somalja u li jgħix bir-Żebbuġa inżamm arrestat wara l-ġimixli li abbuża sesswalment 3 minuri bniet li jgħixu f'djar ta' tfal. Fil-qorti l-Ispettur John Spiteri qal li dan l-aħħar it-tfajliet li huma kollha taħt l-età u li għandhom ordni ta' ħarsien bdew jiġu rappurtati nieqsa. Ingħad li l-bniet kienu jirritornaw wara 3 ijiem nieqsa b'mowbajl ta' valur u flus kontanti fuqhom. B'kollox kien hemm 3 fajliet involuti ta' bejn it-13 u l-14 sena u l-kuntatt magħhom beda b'messaġġi fuq Facebook. Ir-riżulta li fl-aħħar jiem waħda mill-minuri marret lura fid-dar ta' tfal fejn kienet tgħix u fil-pussess tagħha nstab li kellha droga kannabis. Mill-investigazzjonijiet li saru l-pulizija rnexxilha tasal għall-akkużat. Meta marru biex jarrestawh mir-reżenza tiegħu f'Bir Żebbuġa, l-pulizija sabet il-bib imsakkar minn ġewwa. Kien hawn li Ħasan qabeż minn ġottieqa sabiex jaħrab mill-pulizija. Quddiem il-Maġistrat Audrey D'Amico li huwa ġie akkużat ukoll bit-traffikar ta' minuri għax l-akkużat kien qabadhom jixtrulu droga. Huwa ġie mixli wkoll li abbuża sesswalment minn 3 bniet li pparteċipa f'attivitajiet sesswali magħhom li weġġa' ħafif lil waħda minnhom u li kellu fil-pussess tiegħu id-droga kannabis. Il-Maġistrat Audrey D'Amico li ordnat sabiex Ħasan jinżamm arrestat u ordnat divjet fuq l-isem il-minuri. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-allegati vittmi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.